Il-Gvern Amerikan impona sanzjonijiet fuq diversi traffikanti li skonta qed jikkontribwixxu lejn l-istabilta fil-Libja. Fi stqarrija maħruġa mis-Segretarju tal-Istat Amerikan Mike Pompeo, intqal l-sanzjonijiet ħarġu fil-konfront ta' Faisal al-Wadi, Musbah Mohammed Wadi u Nurdin Milud Musbah. Il-kumpanija bbażata f'Malta Al-Wef ukoll intlaqtet mis-sanzjonijiet. Skont l-Istati Uniti, Faisal al-Wadi ħadem ma' diversi kuntatti fl-Afrika ta' fuq u n-nofsinhar tal-Ewropa biex ikun traffikat fuel u drogi mill-Libja għal Malta. L-istqarrija qalet li l-kompetizzjoni għal kontroll tar-rotot ta' traffikar, faċilitajiet taż-żejt u tat-trasport huma pedina ewlenija għal konflitt fil-Libja u ċaħħat lil-Libja minn riżorsi ekonomiċi. L-istqarrija mid-Dipartiment tal-Istat komplet tgħid li l-operazzjonijiet illeċiti ta' Wadi kienu minn Zuwara fil-Libja għal żona marittima magħrufa bħala Herds Bank ftit il-barra mill-ibħra territorjali Maltin. Skont l-Istati Uniti din iż-żona hija magħrufa għal traffikar fuq il-baħar b'Wadi allegatament jorganizza dawn l-attivitajiet illeċiti permezz tal-bastimenti jew maraja.